Il-Kamra tal-Kummerċ temmen li s-saħħa mentali hija waħda mill-prijoritajiet ewlenin biex tiġi żgurata ekonomija b'saħħitha. Fil-Jum Dinji dedikat lis-saħħa mentali, il-Kamra tal-Kummerċ insistiet li l-postijiet tax-xogħol u n-negozji jeħtieġ li jingħaqdu flimkien biex dan is-suġġett jingħatalu l-attenzjoni dovuta. Waqt konferenza li kienet organizzata apposta fil-bini tal-Kamra tal-Kummerċ biex titqajjem kuxjenza dwar l-importanza tas-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol, saru diversi interventi minn esperti li tkellmu dwar il-problemi li jiffaċċja min ħaddem brabta ma' kwistjonijiet ta' saħħa mentali li jistgħu jinqalgħu fuq il-post tax-xogħol. Stephanie Xwiereb, il-Kap Eżekuttiv tal-Mental Health Services, tat gwida lil min ħaddem dwar kif wieħed jista' jippreveni iżda wkoll jitratta kwistjonijiet ta' saħħa mentali li jistgħu jinqalgħu fost l-impjegati. Min-naħa tiegħu il-preżentatur Frank Zammit qasam l-esperjenza tiegħu dwar problemi u diffikultajiet ta' saħħa mentali li għadda minnhom fejn huwa insista illi f'pajjiżna hemm bżonn li tinħoloq kuxjenza akbar. L-istess konferenza trattat l-impatt soċjali u ekonomiku tas-saħħa mentali illi jistgħu iħallu effett anke fuq in-negozju innifsu.